Il-Partit Nazzjonalista se jkun tarka għall-Kostituzzjoni u l-poplu Malti. Se nibqgħu niddefendu l-ideali tagħna l-Maltin. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività soċjali fid-Dar Ċentrali fejn iltaqa' ma' numru kbir ta' nies. Għal darb'oħra fis-sensiela ta' attivitajiet soċjali li qegħdin jiġu organizzati fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Tal-Pjetà, mijiet ta' nies ħonqu s-sala u b'entużjażmu laqgħu lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija filwaqt li awgurawlu għal-ħidma tiegħu. Matul l-attività l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija indirizza lil dawk preżenti filwaqt li ringrazzjahom tal-attendenza numeruża u l-ħeġġa tagħhom sabiex jgħinu lill-Partit Nazzjonalista. Appellalhom li l-oppożizzjoni fil-Parlament se tibqa' taħdem biex tipproteġi l-ideali tal-poplu Malti. Semma li għal-Partit Nazzjonalista ir-riforma fil-Kostituzzjoni ma tfissirx biss li jinbidlu l-artikli dwar ir-reliġjon Kattolika ta' Malta u l-fatt li pajjiżna hu stat neutrali u ma jistax ikollu alleanzi. Iżda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tenna li hemm numru ta' riformi oħra li hemm bżonn isiru, fosthom li tiġi protetta s-saltna ta' dritt u l-istituzzjonijiet ta' Malta. Adrian Delija stqar li Joseph Muscat irid juża r-riforma tal-Kostituzzjoni biex jaħbi l-problemi li ħoloq u li se jħalli warajh la jitlaq mill-politika.